l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Ġiet introdotta funzjoni ġdida fit-tal-linja app kif issa wieħed jista' jsegwi fejn waslu l-karozzi tal-linja f'ħin reali. Spjegatan fid-dettall ma' One News id-direttur kummerċjali tal-Malta Public Transport Daniel Grech, fejn tenna li din l-inizjattiva tipprovdi lil passiġġieri informazzjoni dwar fejn qiegħda l-karozza tal-linja li jridu jużaw u ħin ta' kemm ikun tfadal biex tasal fil-post magħżul. Biex wieħed jaċċessa din il-karatteristika ġdida hemm metodu sempliċi. L-utent jista' jniżżel it-tal-linja app u jara l-mappa fejn tkun waslet il-karozza tal-linja li jrid jaqbad. L-utenti ġodda kollha li jniżlu tal-linja app se jkollhom din il-karatteristika ġdida integrata mill-ewwel, filwaqt li għal dawk li diġà għandhom it-tal-linja app se jkunu meħtieġa jaġġornawha. Komodità illi persuna apparti illi qed jara fix-ħin ġejja l-karozza tal-linja, issa jista' għandu iktar serħan tal-moħħ illi l-karozza tal-linja qiegħda fil-viċin jew għatfadal biex tiġi. Għaliex ovvjament jekk wieħed qiegħed jistenna fuq il-bus stop fuq il-waqfa u ma jistax jara bajnejh il-karozza tal-linja fejn qiegħda, issa jista' jkun jaf fejn qiegħda f'liema triq tinstab, eċetera, eċetera. Biex tiżgura użu faċli l-Kumpanija Malta Public Transport qed tipprovdi gwida pass pass fit-tal-linja app dwar kif wieħed iniżżilha jaċċessa din il-karatteristika u jutilizza l-funzjonijiet tagħha b'mod korrett. Sa dan it-tant Daniel Grech tenna li f'dawn l-aħħar xhur qed jaraw influss kbir fin-numru ta' nies li qed iniżlu it-tal-linja app u jilħaq id-90,000 persuna fix-xahar. Però aċċenna li t-tibdil mhuwiex biss f'dan l-aspett. Qegħdin nosservaw ukoll kambjament fil-mod kif jintuża s-servizz ta' trasport pubbliku, anke grazzi għal dawn l-għodda illi l-passiġġier għandhom illum f'idejhom bħal tal-linja app. Għaliex jekk persuna, pereżempju, il-vjaġġ tagħha taqsmu tajt tbiddel il-bas taqbad karozza, u mbagħad taqbad karozza oħra biex tasal għal destinazzjoni tagħha. Taf tifranka l-ħin milli toqgħod tistenna il-karozza tal-linja diretta.